Tkompli tikber il-qasma fil-Partit Laburista fejn għal darbohra l-Prim Ministru spiċċa imċanfar minn waħda mid-deputati tiegħu stess, ċanfira li din id-darba waslet mill-Gżira Awċija. Id-deputat Abigail Camilleri ħatfet l-opportunità fejn fit-tmiem is-seduta parlamentari ta' tlieta li għadda ċanfret lil Robert Abela u l-klikka tiegħu rigward l-isfreġġju ambjentali li l-Awċin ilhom ħabtu wiċċhom miegħu għal żmien twil. Abigail Camilleri spjegat kif għal dawn l-aħħar ġimgħat tkellmu magħha ħafna residenti Awċin li jinsabu preokkupati dwar l-iżvilupp eżaġerat li qed isir u l-bini bla pjan li ovvjament baqa' għaddej bil-barka ta' Robert Abela u l-klikka tiegħu flimkien mal-awtorità tal-ippjanar. Id-deputat Laburista wissiet lil Robert Abela u l-klikka tiegħu u lil dawk kollha responsabbli fl-awtorità tal-ippjanar li dak li laħaq sar u ħadd ma jista' jreġġa l-arloġġ lura, imma huwa fundamentali li minn issa l quddiem ma nitilfux dak li baqalna tenni tqif id-diskors tagħha. Hija kompliet billi qalet li l-Awċin iridu jaraw il-fatti u mhux jisimgħu lob bil-kliem u paroli sabiħ li issa drajna. Fl-aħħar tad-diskors tagħha d-deputat Laburista tefet botta wkoll lejn il-kollega tagħha l-Ministru Clint Camilleri. Kritika dwar l-infrastruttura fejn saħħet li għad baqa' ħafna xi jsir sabiex ikun hemm titjib f'dan il-qasam.